Kemm sabiħa din il-kwalità ta' San Giuseppe li riflettejna dwar l-lum. San Giuseppe missier li jilqa'. Naħseb li għandna bżonnu ħafna dan id-don tal-akkoljenza. U kif qegħdin quddiem il-mulej Ġesu naħseb li tajjeb li nitolbulu l-ewwel qabel kollox għalina nfusna. L-ewwel akkoljenza li għandna bżonn tassew hija dik tagħna nfusna, li nilqgħu lilna nfusna. Kultant jiġu affarijiet fil-ħajja tagħna, fl-istorja tal-ħajja tagħna, jinqalgħu diffikultajiet, problemi ta' saħħa, sitwazzjonijiet illi ma jkollniex kontroll fuqhom u nsibuha bitqila biex nilqgħu lilna nfusna. Biex naċċettaw dak li jiġri lilna nfusna. U allura huwa don kbir ta' Alla dan tal-akkoljenza. Nilqgħu lilna nfusna l-ewwel qabel kollox għax aħna ħolqien ta' Alla. Aħna kif aħna, kull wieħed minna kif inhu. Alla ħalaqna. Ma nafux li Alla ħalaqna, ma naħseb li mhux lakemm ngħixu għadejn din il-kwalità, dan id-don tal-ħolqien ta' Alla. Forsi sikwit ingorru għalina nfusna għal dak li ngħaddu minnu, għall-istorja tagħna, għall-inċertezzi tagħna, dak li jista' jiġrilna l-biżgħat tagħna. Ninsew li aħna don ta' Alla, ħolqien ta' Alla. U meta ma nilqgħux lilna nfusna, meta ma naċċettawx lilna nfusna, l-ewwel qabel kollox inkunu qed ngħidulu lil mulej inti x'għamil taw. Inti xi ħlaq taw. Imbagħad l-akkoljenza tal-oħrajn, mod speċjali ta' xulxejn tagħna s-saċerdoti bejnietna. Kulħadd bil-limiti tiegħu, kulħadd bid-djufijiet tiegħu, imma wkoll kulħadd bil-kwalitajiet tiegħu. Hekk kemm tkun ħaġa sabiħa kieku niftħu l-qalb tagħna beraħ biex nilqgħu lil xulxejn tassew u nippruvaw ngħinu lil xulxin noħorġu dak li hu sabiħ, dak li hu tajjeb, dak li hu veru. Ħafna drabi nsibuha bitqila biex nilqgħu lil xulxejn. Forsi għax nafu ħafna lil xulxejn. Nitolbuh dan id-don illum f'din l-adorazzjoni. Imma wkoll nitolbu d-don biex nilqgħu lil kulħadd, nilqgħu lil Kristjani tagħna, lil insara tagħna kif inhuma. Kif inhuma. Huma dixxipli ta' Ġesu u rid il-missier. Imma mhux biss lill-insara, nilqgħu lil kulħadd, lil kulħadd. Qalb miftuħa beraħ. Din l-inklusività illi hija essenzjali fil-messaġġ ta' Ġesu, fil-Vanġelu. Għadna kif jew aħjar għadna niċċelebraw il-qawmin ta' Ġesu x'hekk qegħdin fl-ottava tal-Għid. U aħna nafu li il-ħajja tagħna ta' kull wieħed minna hi wkoll xi ftit jew wisq misteru Paskwali u jkun hemm momenti fejn ngħaddu mid-tbatija, momenti fejn iridu ngħaddu minn mewt mhux biss dik tal-aħħar. Jkun hemm momenti mbagħad fejn ukoll ngħixu l-qawmien. Dan il-mument tal-akkoljenza ħafna drabi jkun il-mument tal-mewt, il-mument tad-tbatija, però l-akkoljenza mbagħad tagħti qawmien. Irrid nagħmel sforz anke biex nilqa' lili nnifsi. Anke biex nieħu paċenzja bija nnifsi. Aħseb wara bl-oħrajn. Imma dan kollu jagħti l-frott, jagħti qawmien. Jagħti ħajja. Il-ħajja tagħna hija ċiklika u x'hekk. Illum irid nilqa' ħaġa jew irid nilqa' lil xi ħadd u għada irid nilqa' lil xi ħadd ieħor. Jekk ikollna nirriflettu ftejtek bis-serjetà
nindunaw li fl-aħħar mill-aħħar l-iktar moment qawwi u sħiħ tal-akkoljenza huwa l-moment tal-mewt. Għax inti biex tilqa' trid tbattal minnek innifsek. Biex tagħmel wisa l ħaddieħor u fil-mument tal-mewt nagħmlu wisa. Wisa kbira għal dak li hu ħaj. Biex idaħħalna fil-ħajja. Mulej Ġesu għatina dan id-don li kien hekk ċar, hekk preżenti fil-missier putattiv tiegħek.